Inselmilkom. Illum l-4-18 ta' Awwissu nilqakom għal Quddiesa u Rużarju immexxija minn Dun Timon Merċieqa li ġie ordinat saċerdot 16-il sena ilu. Illum Ġesu fl-Evanġelju jagħtina parabola li tikxef il-qalb kbira ta' Alla għaliex huwa lest li jilqa' lil dawk li jduru lejh u jaċċettawh imqar fl-aħħar sija. Ħatkun it-tieba tiegħu li tressaqna lejh b'mod speċjali lejn is-sagrament tal-qrar biex nerġgħu nitħabbu miegħu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Ħuti Eżis, hekk kif aħna miġburin f'isem il-mulej niċċelebraw din l-Ewkaristija li taqqadna fl-imkien u tagħmilna komunità waħda. F'din l-Ewkaristija naħsbu ħafna fil-morda tagħna li qegħdin fid-djar tagħhom isegwuna f'din ix-xandira. Narfu ħtijietna ħalli niċċelebraw tajjeb dawn il-misteri Quddiesa. Nisqal Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqaddsa Marja dejjem Verġni, lill-Anġli u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija il-mulej Alla tagħna. U jħenna lina Alla li jista' kollox jaghfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla, inti ħejjej ġid li ma jidirx għal dawk li jħobbuk. Xerret fi qlubna il-ħlewwa ta' mħabbtek biex inħobbuk f'kollox u fuq kulħadd u hekk niksbu l-ġid li wetna li hu aqwa minn kull ġid li nistgħu nixtiequ. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-imħalfin. F'dak iż-żmien inġabru l-gbarat kollha ta' Sikem u Bet Millu u qabdu u għamlu lil Abimelek sultan ħdejn il-balluta li hemm f'Sikem. Meta għarfuh b'dan, Gotam mar u qgħad fuq il-quċċata tal-muntanja Garizim u wolla leħnu u sejħilhom u qalilhom: Isimgħu nies ta' Sikem, hekk Alla jisma' lilkom. Darba marru s-siġar biex jidilku sultan fuqhom u qalu liż-żebbuġa: Saltan fuqna. U ż-żebbuġa weġbithom: Għandi nħalli jiena żejti li bih jitweġġew l-allat u l-bnedmin biex immur niddandan fuq is-siġar. U s-siġar qalu lit-tina: Ejja int u saltan fuqna. U t-tina weġbithom: Għandi nħalli jien il-ħlewwa u l-frod bnin tiegħi u mmur niddandan fuq is-siġar. U s-siġar qalu lid-dilja: Ejja int u saltan fuqna. U d-dilja weġbithom: Għandi nħalli jien l-inbit tiegħi li jferraħ l-allat u l-bnedmin u mmur niddandan fuq is-siġar. U s-siġar kollha qalu lill-għollieq: Ejja int u saltan fuqna. U l-għollieq qal lis-siġar: Jekk intom tassew tridu tidilkuni sultan fuqkom, ejjew stkennu taħt delli. Jekk le, joħroġ nar mill-għollieq u jibla iċ-ċedri tal-Libanu.
Il-kelma tal-mulej. Ir-rodu ħaj lill-Alla. Mulej, bil-qawwa tiegħek jifraħ is-sultan. Mulej, bil-qawwa tiegħek jifraħ is-sultan. Mulej, bil-qawwa tiegħek jifraħ is-sultan, kemm jitenna bir-rebħa tiegħek. Ix-xewqa ta' qalbu int tajtielu, ma ċħatlux it-talba ta' fommu. Mulej, bil-qawwa tiegħek jifraħ is-sultan. Għax int ilqajtu bil-barka u r-rizq, kuruna ta' deb fin qetlu fuq rasu. Il-ħajja talbek u int tajtielu, omor twil minn żmien għal żmien. Mulej, bil-qawwa tiegħek jifraħ is-sultan. Kbir u sebħu bir-rebħa li tajtu, ġieħ u ġmiel int tqiegħed fuqu. Lilu tagħti barkiet għal dejjem, tferħu u tennieh bis-sebħ ta' wiċċek. Mulej, bil-qawwa tiegħek jifraħ is-sultan. Il-kelma ta' Alla iħajja u qawwija u tarbel il-ħsibijiet u l-femiet tal-qalb. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal id-dixxipli tiegħu din il-parabola. Ara, is-salta ta' smewiet tixbaħ lil wieħed sit li ħareġ filgħodu kmieni ħafna biex isib nies tax-xogħol u jħaddimhom fil-għalqa tiegħu tad-dwieli. Ftiem ma' xi ħaddiema b'dinar kuljum u bagħathom il-għalqa. Ħareġ ukoll madwar it-tielet siegħa ra oħrajn qegħdin fil-pjazza bla xogħol u qalilhom morru intom ukoll il-għalqa u nagħtikom li jkun ħaqkom. U marru. Reġa' ħareġ għal xi 6 siegħa u mbagħad għal xi 9 siegħa u għamel l-istess. Għal ħabta tal-11 siegħa reġa' ħareġ u sab oħrajn qiegħda u qalilhom għaliex qegħdin hawn il-jum kollu ma tagħmlu xejn? Qalulu għax ħadd ma qabbadna. Qalilhom morru intom ukoll il-għalqa. Għal filgħaxija mbagħad sit il-għalqa qal lill-prokuratur tiegħu sejjaħ lil ħaddiema u ħallasom ibda minn dawk li ġew l-aħħar u spiċċa b'dawk tal-ewwel. Ġew dawk li daħlu għax-xogħol fil-11 siegħa u ħadu dinar kull wieħed. Ġew tal-ewwel u stennew li kienu se jirċievu iktar. Iżda huma wkoll ħadu dinar kull wieħed. Huma u jitħallsu qabdu jgemmgmu kontra is-sit u jgħidu dawn tal-aħħar siegħa waħda għamlu u int qishom bħalna li tabbejna bil-pis tal-jum u sħana. Qabes is-sit u qal lil wieħed minnhom: Ħabib, minn xejn ma nqastek jien, mhux b'dinar ftemt miegħi, ħolli jmissek u itlaq. Lil dan tal-aħħar irrid nagħtih daqskemm tajt lilek. Ma nistax nagħmel li rrid bi ħwejġi jien, jew qiegħed tgħid għax jien qalbi tajba? Hekk tal-aħħar jiġu l-ewwel u tal-ewwel jiġu l-aħħar. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ħuti eżies. Għandna din il-parabola illum li turina kemm Alla iħobbna. Alla ma jqgħodx iqis min jersaq leħ jew jikkonverti l-ewwel jew l-aħħar.
imma irid li kull bniedem isalva, li kull bniedem jiltaqa' mal-mulej f'din id-dinja għax il-Qdussija mhijiex tad-dinja l-oħra, imma xi ħaġa li tibda minn issa. U issa jdu naħdmu għaliha kif il-ħaddiema li ġew imsejħa marru il-għalqa jaħdmu. Hemmhekk bdew jaħdmu għall-Qdussija u jgawduha. Imma fostna l-bnedmin jiġri li aħna nejru għal xulxin. Nejru għal xulxin. L-ewwel nett għaliex min ikkonverta l-aħħar, min ikkonverta fin-nofs, min ikkonverta fil-bidu, u ngħidu aħna li naħdmu ħafna fil-għalqa tal-mulej. Le, ir-raġunament tagħna jrid ikun li aħna bnedmin li aħna naħdmu biex mhux insalvaw aħna, biex insalvaw aħna u nsalvaw il-bnedmin kollha magħna. Huwa importanti ħafna li naħsbu wkoll fl-oħrajn għax il-mulej ma waqqafx il-jiena, imma il-mulej waqqaf knisja. U knisja hija mixja lejn is-sema pajjiżna. Mixja ta' Qdussija li tibda issa u li tkompli. U issa ngawdu l-wiċċ għad-dista għalhekk inħobbu li xulxin, jekk ngħaddu li xulxin. Għax ħafna drabi jiġri li lejra timbet fina. U jekk naraw xi ħadd li qiegħed igawdi l-grazzja ta' Alla iktar forsi milli nirrealizza li qed ingawdijien, għax ingawdija wkoll, imma ħafna darbi ma nirrealizzax li qed ingawdija jien diġà. Imma nara f'ħadd ieħor nista' ngħira lieh u ngemgem kontra il-mulej. Għaliex il-dak tajtu u li nitlob ma tajtnix. Il-mulej jitqilna, il-mulej jitbiss minna, għaliex il-mulej jaf li diġà qed itina ħafna. L-ewwel nett li diġà sejħilna fil-għalqa tal-mulej, l-ewwel, it-tieni, fin-nofs, l-aħħar, mhux importanti. L-importanti li rċivejna s-sejħa u li nkunu weġibna għaliha. Dik l-ikbar grazzja. M'għandniex għalfejn ngħidu għal min ġie iktar tard, min ġie iktar kmieni minni, m'għandix għalfejn ngħid. L-importanti huwa li aħna bħala bnedmin, bħala komunità nisranija, nimxu l-koll flimkien fejn lejn is-sema pajjiżna, lejn Ġerusalemm tas-sema, hemm fuq fejn hemm ingawdu lil Alla wiċċ imwiċċ. Hawnhekk ingawduh, imma hemmhekk wiċċ imwiċċ. Imma din il-mixja tagħna li nkunu bdejniha flimkien kif bdejt fil-bidu din l-Ewkaristija, qed li aħna nġbarna għal din l-Ewkaristija bħala komunità mixja ta' mħabba f'relazzjoni ma' Alla u ma' xulxin li twassalna biex naslu fejn hemm hu. Il-qalb tagħna hemmhekk jammar il-mulej. Madwarna hemmhekk jammar il-mulej, madwarna fin-natura, f'dak kollu li għandna, f'dak kollu li nippossjedu, f'dak kollu li ma nippossjedux, f'dak kollu li huwa il-fuq minna, dak li huwa kbir, dak li huwa qaddis. Dan kollu huwa rigal minn Alla lina biex aħna nimxu mingħajr ma ngħiru għal xulxin. Il-ħlas huwa l-istess għal kulħadd. Il-grazzja ta' Alla, il-qdussija, il-ġenna, dan hu il-ħlas. M'għandniex għalfejn ngħiru jew inkella nissuppervjaw ma' dan Alla jew mal-komunità nisranija li hija komunità li tixtieq il-ġid lill-oħrajn. Għax ħafna drabi aħna neħlu għax nippretendu li Alla jrid itini, jrid jagħmel miegħi. U l-mulej ikun ġajet jagħmel ħafna, il-mulej ikun qiegħed diġà jagħmel biżżejjed tan il-ħajja, biżżejjed sellifni dak kollu li għandi bżonn biex ngħix illum. Ma jimpurtax għada imma illum, ma jimpurtax se oħra imma issa. Jalla li din il-komunità nisranija tkun komunità qaddisa f'pellegrinaġġ lejn is-sema pajjiżna fil-waqt li nixxenqu biex oħrajn jingħaqdu magħna biex oħrajn isiru qaddisin bħalna. Amen.
Ħuti eżis ejjew induru lejn il-mulej Alla tagħna li jrid iseħibna miegħu fix-xogħol tiegħu tad-dwieli. Nitolbu l-ewwel nett tal-poplu Quddies ta' Alla sabiex filwaqt li jaqdi lill-mulej bl-umiltà jirrispetta lil kull min qiegħed jaħdem għal ġid tal-oħrajn. Nitolbu. Ismana nitolbu. Għal dawk li huma bla xogħol jew li għadhom paga baxxa sabiex is-soċjetà timpenja ruħha ħalli kulħadd issib fejn jaħdem u jitħallas b'mod ġust. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-anzjani sabiex ikunu dejjem disponibbli skont il-possibiltajiet tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina sabiex nagħtu widen għall-leħen tal-mulej li sejħinna sabiex nidħlu għax-xogħol fil-għalqa tiegħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ilqa' mulej dawn it-talbiet li qegħdin nagħmlulek u għamel li l-ħidma kollha tagħna tibqa' fik u fik tintemm. Bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti sabiex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missi li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej dawn l-offerti tagħna li bihom nagħmlu miegħek bidla glorjuża għaliex filwaqt li aħna noffrulek mill-frott li tajtna, inti tagħtina lilek innifsek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna il-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Quddies, tajjeb u taġġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien irroddulek ħajr bibnek il-Aziz Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li inti battuna bħala Salvaturu feddej, mamul bniedem mill-Ispiritu Santu u mwielet minn Marja Verġni. U għatem ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu Quddies u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħonna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġlu mal-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennulek. Quddies, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli ta' smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smawiet. Quddies tas-sew int mulej, inti il-għajn ta' kull qudussija. Quddies għalhekk nitolbuk dawn l-offerti
bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna, li meta kien sejjer biex minn rajħibati ħa il-ħobs, radlek il-ħajr, qasam taħ li d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. U hekk ukoll wara l-ikla Ġesu ħaj il-kalċi, reġa' ratti l-ħajr, taħ li d-dixxipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għaliex dan huwa il-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru il-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr, għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem minn dan il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar ukoll mulej fil-Knisja tiegħek imxerda madwar id-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, mal-Arċisqof Joseph li qiegħed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu permezz tal-mamudija. Ftakar mulej fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen ukoll għalina nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza l-Om ta' Alla Marija, tal-Arċisqof San Ġusepp tal-Apostli u tal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u nsebħu b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Bħal-aħwa, u li l-istess missier ngħidu dik it-talba li l-mulej għallimna għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li titint kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina illum, aghfirna dnubietna bħalma naghfru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżżeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina u l-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu, inti li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi.
la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek għad jaslimu l-għaqda li int trid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. U l-paċ tal-Mulej Ġesu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Bħala aħwat u sinjal ta' paċi li xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħen għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħen għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Dan hu Ġesu, il-ħaruf ta' Alla il-ħaj li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħejjin aħna li ġejna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jiswaqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżżejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej bis-sagramenti li tajtna, inti tammilna xirka waħda ma' Kristu. Bl-umiltà kollha nitolbu li t-tjieba tiegħek biex insiru nixbħuh f'din id-dinja, ħalli naslu fis-sema u nitennew għal dejjem miegħu. Bi Kristu Sidna. Amen. U l-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Imbirku l-mulej irroddu ħajr lill-Alla.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Alla tagħna isma' it-talb tagħna, eħlesejna wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħek jaħfrilna d-nubitna, eħlissa min-nar tal-infern u ħolġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw l-ewwel misteru minn tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missina li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikoll li titint kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma nafru lil min u ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, inbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, inbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, inbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, inbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, inbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, inbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, inbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, inbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, inbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħek jaħfrilna d-nubitna, eħlissna min-nar tal-infern, ħu il-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missina li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikoll li titint kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma nafru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, inbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, inbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Alla tlob għalina metimbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek,
imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun ibnek bħalna. O Ġesu tiegħek jaghfirna d-nubietna, eħlissa min-nar tal-infern, u ħolġenna l-erwieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Nikkonsidraw meta Sidna Ġesu Kristu bat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missiena li inti fis-smewiet tqaddes ismek tiġi saltnatek, e kull li titint kif fis-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna d-nubietna bħalma nafru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi-grazzja mimlija l-mulej miegħek, inbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi-grazzja mimlija l-mulej miegħek, inbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, inbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, inbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi-grazzja mimlija l-mulej miegħek, inbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi-grazzja mimlija l-mulej miegħek, inbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi-grazzja mimlija l-mulej miegħek, inbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, inbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, inbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija u Malla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi-grazzja mimlija l-mulej miegħek, inbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Quddiesa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina li inti omna, għalik jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħek jaghfirna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, uħolġenna l-erwieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw meta Sidna Marija ġiet imtella is-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Missiena li inti fis-smawiet titqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna d-nubietna bħalma nafru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, inbirek inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, inbirek inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, inbirek inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, inbirek inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, inbirek inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, inbirek inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, inbirek inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, inbirek inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, inbirek inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, inbirek inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, inbirek inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina li inti omna, għalik jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħek jaghfirna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, uħolġenna l-erwieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fl-aħħar misteru meta Sidna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Quddiesa. Missiena li inti fis-smawiet titqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli titint kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna d-nubietna bħalma nafru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, inbirek inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, inbirek inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek,
imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlab għalina mitembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlab għalina mitembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlab għalina mitembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlab għalina mitembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlab għalina mitembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlab għalina mitembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlab għalina mitembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlab għalina mitembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana tal-ħnina ħajja ħlewa u tamatana. Islim għalik li lek inajtu għalli xaħna turufnati u li teva. Li lek nitnedu aħna li nikbu nolfqu f'dan il-wit ta' dmuħ. Eja mela avukata tagħna daw għallejna daw klajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan it-turufnament li Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek u ħanina opija u ħelwa Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa. Missina li inti fis-smewiet titqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli titint kif is-semek da fl-art. Ħabżna ta' kuljum matina llum affrinna d-dubietna bħalma nafru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla tlab għalina mitembin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-Missieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jissuħ fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu l-qattal btana. Missier eterna Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħen għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja talla. Itlob għalina. Xebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-Qudusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-feħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-mitimbija.
mdejjin, Itlob għalina. faraġġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minar l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rużarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħid nubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf ta' Alla li tneħħid nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf ta' Alla li tneħħid nubiet tad-dinja, Ħenna lina. itlob għalina qaddisom Alla, Biex ikun jistħaqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati li għaddejja tiegħek mulej Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u fil-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra il-ħażen u it-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, idfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u lill-ispiriti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawhem bħala raġel adult. Għaddet Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Messina, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Priega, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddissin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u id-dem tiegħek. Ek li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nejdu fl-imkien, ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem,
imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek l-kbira Malla Marija Santissima, imbierek l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbierek San Giuseppe Parus Kassissimu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddissin kollha tiegħu. Il-barka sagramentali twassalna fit-tmiem il-Quddiesa tal-lum immexxija minn Dun Timon Merċieqa. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Il-Knisja tkompli tappella biex ilkoll nosservaw b'attenzjoni l-miżuri tal-ħarsien tas-saħħa. Grazzi u nsellmilkom.